Jek ma titeħħġ azzjoni b'mod urġenti, Malta tinsa riskju li titlef l-appil tagħha bħala destinazzjoni favorita għal pitturisti. Anke l-appell li fil-bidu tal-ġimgħa l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi Ristoranti għamlet lill-Gvern bitħassi fost l-ħrajn dwar iż żammata ta' fawrin rinforzar madwar il-gżejn Maltin. L-MHRA saħet li hemm li naqbdu l-barri minn qrunu nammettu li sitwazzjoni fit-toroq ta' pajjiżna huma fi degradanti tant li qed nimbuttaw lit-turisti milli jerġgħu żuruna. Aktar kmini din il-ġimgħat kellem dwar dan propju l-President tal-MHRA Tony Zara فين انسيستا مانيت نيوز دوار البزون تابيت في الموديل ايكونوميكو السيتواسيوني <applause> ني هادو خسيبا اه اشيك طاح نسالي هادو خسيبا التوريست سيبو او سي ايت اسبا جينا كالي واللوم السوشيال ميديا هي بصحتها هافنا La s-sant, s-sebt fil-ħodu neħni wahda mill-aktar lokalitajiet turistiċi f'pajizna dikta San Pawl il-Bahar. Persuni li t-kelmu maħna il-li fċertu zoni għem boros suet li il om u d sa jum ta' t-lieta. Bħal-ma jieġdu l-filmati jider Munzel Skart dan għal komplo komplu li diversi persuni fil maġġor parti ta' barranin jieti jorġu l-Skart mux fil-jum id-detikata l-Borza Sowda bil-konsekwenza li jitħallajem. Huma li saru diversi rapporti lill-awtoritajiet kompetenti kollu matwetta rinforzar. Rinforzar illi ċertament ma kienx qed essif issif filgħodu fl-inħawi tal-Belveder f'Sa il bahar stess bit-toroq magħluqin waqt li kienu għaddejn xi xogħlijiet mingħajr ma tara ebda uffiċjal jigwida traffiku. Dan bil li diversi vetturi kellhom jaddu għal rihom mill one way għal triq prinċipali għad-detrimentu periklu tan-numru kbir ta', ta sowwieqa li għaddu miż-żona.